Wara li l-aħwa aġuż flimkien ma' saħibhom Jamie Vella għamlu talba minn ġdid tal-ħelsien mill-arrest, din it-talba ġiet miċħuda mill-Maġistrat Caroline Farrugia Frendo li qed tippresjedi dan il-każ. F'dawn il-proċeduri Robert Aġuż u Jamie Vella qed ikunu akkużati li provdew il-bomba li qatlet lil Karwana Galizja, filwaqt li l-erba' rġiel flimkien huma akkużati bil-qtil ta' Kirkop. Adrian Aġuż huwa akkużat ukoll li kummissjona l-assassinju ta' Kirkop. Fid-digriet tagħha l-Maġistrat Farrugia Frendo spjegat li dritt tal-ħelsien mill-arrest mhux dritt awtomatiku. Hija insistiet li l-ħelsien mill-arrest jingħata meta ma jkunx hemm riskju li l-imputat jista' jaħrab mill-pajjiż, li ma jkunx hemm riskju li l-imputat jinfluwenza l-evidenza u li ma jkunx hemm riskju li jitwettaq reat ieħor. Apparti dan it-talba l-ħelsien mill-arrest saret wara biss 4 xhur u nofs minn meta tressqu l-akkużati u għalhekk il-Maġistrat sostniet li dan mhux xi żmien twil meta wieħed iqis il-gravità tar-reati li huma akkużati bihom. Intant għal din ir-raġuni l-Maġistrat ċaħdet it-talba l-ħelsien mill-arrest. Tajjeb li wieħed isemmi li l-erba' li għadda l-prosekuzzjoni oġġezzjonata l-ħelsien mill-arrest minħabba li hemm il-biża li l-evidenza tista' tiġi influwenzata u minħabba l-vjaġġi estensivi tal-aħwa ġuż barra minn Malta hemm il-biża li jistgħu jaħarbu mill-pajjiż.